Illum kien ippreżentat l-ewwel dokument għal konsultazzjoni pubblika biex titjieb is-sistema ġudizzjarja. Ir-rapport jgħid li għandu jsir tibdil fil-ġudikatura fid-dewmien tal-proċeduri ġudizzjarji kif ukoll simplifikazzjoni tal-proċedura kriminali. Ir-rapport li huwa l-ewwel wieħed minn tnejn jinkludi wkoll ġabra ta' rakkomandazzjonijiet b'kollox fih 135 proposta. It-tieni rapport li ser ikun ippubblikat fl-aħħar ta' Lulju se jitratta temi relatati mal-qasam tal-ġustizzja bħal għajnuna legali, il-qorti tgħawdex u l-qorti tal-familja. Dan l-ewwel rapport kien ippreżentat lis-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici mill-Kummissjoni għal Riforma Holistika fil-qasam tal-ġustizzja, immexxi mill-Imħallef Giovanni Bonello. B'hekk ingħata bidu għal proċess ta' konsultazzjoni mal-pubbliku u ma' dawk kollha li għandhom x'jaqsmu ma' dan il-qasam. L-Imħallef Giovanni Bonello tkellem ma' One News. Il-ġustizzja mhix xi ħaġa l-imħalfin jew għall-avukat, il-ġustizzja hija għall-poplu. Huma li jiżufruwixxu minn ġustizzja tajba jew ġustizzja inqas tajba jew minn ġustizzja ħażina. Allura hemm bżonn li inżommu dejjem preżenti li pajjiż li m'għandux amministrazzjoni tal-ġustizzja tajjeb qed jonqos bid-dover tiegħu lejn il-pubbliku. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici saħaq li dan ir-rapport li huwa wieħed essenzjali u jirrifletti l-fema tal-Gvern il-ġdid li huwa kommess u konvint li wettaq dak li wiegħed. Jiena nappella li l-persuni kollha ikkonċernati li għandhom interess li jkollna ġustizzja aħjar sabiex jipparteċipaw fil-proċess ta' konsultazzjoni. Jiena nappella lin-nies li jidħlu fil-website tal-Kummissjoni li hija inkarigata bir-riforma holistika sabiex jagħtu l-kummenti tagħhom. Il-Kummissjoni tat xahar żmien għal dan il-proċess ta' konsultazzjoni u jekk tinħass il-ħtieġa jiġi estiż b'xahar ieħor. Intant laqda studenti tal-liġi laqgħet dan l-ewwel rapport ta' konsultazzjoni. Fil-ġimgħat li ġejjin laqda mistennija tippubblika numru ta' rekomandazzjonijiet f'dan ir-rigward.